Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu Tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Gigi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello! Aħwa ġa pjaċir! Għara kemm qed jiżlu kuluri madwari! Għandi xita ta' karti koloriti nizla fuqi! Għara blu, aħmar, isfar! Tafu x'qed niċċelebraw? Bħalissa Malta wasal żmien speċjali ħafna. Wasal il-Karnival! Karnival! Kemm kelma sabiħa u ferriħija hux. Intom tħobbuh il-Karnival? Anke jien inħobbu ħafna wkoll. Tafu għalfejn? Għax il-Karnival huwa bħal festa kbira ta' kuluri, mużika u storbju. Kollox ferriħi. U biex jagħtina gost. Il-Karnival niċċelebrawh fix-xahar ta' Frar. U tafu x'inhi l-isbaħ parti għalina tfal? Li fil-ġranet tal-Karnival ma jkollna skola, ekku, ikollna vaganza biex nkunu nistgħu ngawdu il-festa tal-Karnival. Ara dan jgħidulu karru tal-Karnival. Fil-Karnival, speċjalment fil-Belt Valletta, il-Belt Kapitali ta' Malta, it-toroq jimtlew b'dawn il-karrijiet kbar u sbieħ. Dawn il-karrijiet jibnuhom in-nies b'ħafna paċenzja, talent u sagrifiċċji u tgħidx kemm idumu jaħdmu fuqhom ta' ikunu kbar, jimxu u jkunu mimlijin kollha dwal u kuluri. U madwarhom ikun hemm mijiet ta' nies jisnu bil-kostumi kbar. Kemm huma sbieħ veru tfal. Isma' bil-ħaq, intom se tibsu għall-Karnival din is-sena. Għandkom idea? Forsi kostum ta' prinċipessa bil-libsa tleq? Jew kostum ta' supereroj bil-mantell li tir mar-riħ? Jew forsi kostum ta' xi annimal ħelu? Hemm tant kostumi x'nistgħu nilbsu? Jien naħseb ser nilbes ta' kok. Ekkara. Illum, Zizi u Gigi għandhom biċċa xogħol importanti. Qed ifittxu l-kustumi tal-Karnival. Il-gwardarobba hija mimlija daqs bajda b'kull tip ta' kustum differenti. Gigi qed idaħħal rasu fil-gwardarobba. Ħara x'sab! Kappell kbir tal-kok. Qed jippruvah, imma jiġih kbir wisq. Qed jaqalu fuq għajnejh u jattihomlu. Zizi, issib nuċċali forma ta' stilel u qed tippruvah. Kemm tidher tajjeb hekk, Zizi. Imma dom ma ddeċidewx x'se jilbsu eżatt. Qed ifittxu xi ħaġa speċjali. F'daqqa waħda dieħel xi ħadd. Dak del. Jew aħjar dieħla xi ħaġa. Jew x'inhu? Qed nitfixkel. Mhux xi ħadd mill-ħbieb tagħna? Dak dinosawru. Sten, dak Tetu. Għandkom raġun tfal. Tetu qed jgħajjat roar. Jien T-Rex kbiru bil-ġuħ. Zizi u Gigi għal-bidu jieħdu qata, imbagħad jinfaqgħu jitqu jċabċbu. Tetu jipprova jdur dawra, imma d-demb kbir tiegħu jolqot il-gwardarobba u bob attent Tetu! Kemmu kbir dak il-kustum? Bid-daqqa li Tetu tal-gwardarobba spiċċa waqqa kaxxa vojta għal fuq Gigi. Imma żomm ftit. Gigi donnu ġitu idea tajba. Jien se nkun robot, bip bop bip, qed jgħidilhom Gigi. Kulħadd donnu li sab kustum għall-qalbu u lesti biex ikawdu l-Karnival. Il-Karnival. Karru tal-Karnival. Kostum ta' prinċipessa. Kostum ta' kok.
Kostum ta' pirata. Il-kostum ta' dinożawru ta' tetu. Maskarattini Berlina ħallin tik narax kumbat. Maskarattini b'bisima ħallin ferħu lil kulħadd. Il-parata diġa bdiet Tin tin bil-kostumi u karrijiet Tin tin kulħadd libes il-kostumi kulħadd jifraħ bar u żgħar Maskarattini Berlina għax illum il-karnival Maskarattini Berlina ħalli nisfnu tnejn flimkien Maskarattini tbisima ħalli ferħu kullimkien Il-parata diġa bdiet Tin tin bil-kostumi u karrijiet. Tin tin kulħadd libes il-kostumi kulħadd jifraħ bar u żgħar Maskarattini Berlina għax illum il-karnival Maskarattini Berlina ħalli ngħidlek żewġ ċajtiet. Maskarattini b'bisima insalaw ċinsal inkwiet. Il-parata diġa bdiet Tin tin bil-kostumi u karrijiet Tin tin kulħadd libes il-kostumi kulħadd jifraħ bar u żgħar Maskarattini Berlina għax illum il-karnival Tfal, tridu tilabu l-oba miegħi. Ara, din hija il-gwardarobba maġika. U hawn dan it-tifel hawnhekk li jixtieq jilbes kostum ta' pirata. Imma ma jafx eżatt għandu bżonn. Tridu x'nejnu jażel il-partijiet tal-kostum minn din il-gwardarobba. Lesti? Ejja niftuha. Illa-ħwina kemm hemm affarijiet. Mela, it-tifel irid ikun pirata. X'għandu jpoġġu fuq rasu? Din il-kuruna tleq? Jew dak il-kappell iswed? X'taħsbu intom? Proset! Il-kappell l-iswed, il-pirata, ser jilbes il-kappell! Gekka ħjar veru! Issa, x'għandu bżonn iżomm fidejh? Dak il-bastun maġiku bl-istilla? Jew dik ix-xabla tal-injam? Ma nara daqsxejn, għajdu li intom. Ekku, ix-xabla! Il-pirata ikollu xabla fidejh. Issa, x'għandu jilbes bħala kostum? Proset, il-kostum tal-lemin. Għandu jpoġġi pappagalli kolorit jew robot. Iva, pappagall! Prosit lil kulħadd u grazzi kbira tal-għajnuna. Issa rab dan it-tifel għandu l-kostum lest ta' pirata. Ħanismakom kollha flimkien isa 1, 2, 3, arg! Fi żmien il-karnival, is li tieħdu pjaċir u tifirħu kemm tistgħu. U tinsewx tieħdu dak in-naqra ritratt ukoll. Jiena se narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim.